Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Casa, żar il-whistleblower ta' Pilatus Marija Efimova fil-ħabs Grik li tinsab fih bħalissa wara li marret istess għand il-Pulizija. David Casa f'kummenti wara l-laqa ma' Efimova barra l-ħabs Grik sostna li Efimova kelmitu dwar il-proċeduri li jmiss fil-ġimgħat li ġejjin. Għadni kemm intqajt ma' Marija Efimova ġol ħabs ta' Ateni, kena diskussjoni twila. Natajt permess biex inkellema dwar x'ħajkunu proċeduri illi se tiffaċċja fil-ġranet il ġejjin. Naturalment Marija Efimova ħaqqa li jkollha l-protezzjoni mhux biss tal-awtoritajiet Griegi, imma jiena nirrappreżenta l-Parlament Ewropew għandha diġà il-protezzjoni tal-Parlament Ewropew għaliex ħajjitha tinsab fil-periklu. David Casa sostna li mara Ateni biex jassigura lil Marija li mhix weħida. Sostna li hu flimkien mal-Parlament Ewropew jinsabu warajha. Aktar tard il-membru parlamentari Ewropew Casa kellu laqat ma' uffiċjali Griegi, rappreżentanti legali u membri tal-midja. L-appell tagħna lill-awtoritajiet li se niltaqa' magħhom aktar tard matul il-ġurnata ħajkun illi nagħmlu ħilitna kollha biex il-ħajja ta' Marija Efimova tkun protetta. Marija Efimova qed tiġġieled kontra l-kriminali. Marija Efimova informatna dwar kriminalità li kienet għaddejja fil-Bank Pilatus u fl-interess tagħna u fl-interess tal-Maltin u l-Awċin kollha li l-ġlieda ma tintemx u li neqgħu nagħmlu ħlitna kollha biex nipproteġu naturalment l-informazzjoni li tatna Marija imma nipproteġu iktar ħajjitha għaliex ħajjitha kif qaltilna hi tinsab fil-periklu. Bħalissa Marija qed tinżamm minħabba akkużi li saru kontrija mill-Bank Pilatus. Fid-dominju pubbliku ilu li hemm provi ċari li jaqdu lil dan il-bank ma' korruzzjoni u ħasil ta' flus. L-arrest riċenti ta' Ali Sadr Hashemani Ġad ikompli jikkonferma li dan il-bank u fil-fatt organizzazzjoni kriminali.